Fid-dawl taż-żieda fil-każi ta' kaċċa legali tul dan l-istaġun tal-kaċċa fil-ħarifa, Birdlife Malta organizzat attività quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta. Membri u attivisti ta' Birdlife Malta iltaqgħu mal-MPs u mewdeħlin fil-bini tal-Parlament għas-seduta tal-ġurnata. Fost dawn huma ltaqgħu mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Kull membri parlamentari nagħtu dokument li jinkludi lista tal-għasafar protetti li jafu li spiċċaw fil-mira tal-kaċċa legali s'issa dan l-istaġun u anke statistika xokkanti li tqabbel iċ-ċifri ta' din is-sena mal-vittmi tal-kaċċa legali li nġabru tul l-aħħar 5 snin. Membri tal-pubbliku li jkunu deħlin minn bib il-belt sewtu jaraw ritratti impressjonanti tat-tajr protett maqtul s'issa dan l-istaġun li jiġdu l-impatt devastanti tal-kaċċa legali. Birdlife Malta għamlet appell lill-Gvern u lill-Membri parlamentari biex jifqu jibżgħu mill-lobby tal-kaċċaturi u jieħdu bis-serjetà il-ħsara li qed tagħmel il-kaċċa f'pajjiżna. Dan hekk kif kollox jindika li din is-sena se tkun l-agħar sena f'dawn l-aħħar 6 snin dak li għandu x'jaqsam mal-kaċċa legali f'Malta. Fil-fatt s'issa din is-sena diġà kien hemm 78 għasfur protett maqtul jew milqut b'tiri ta' senter. Il-kelliema ta' Birdlife Malta sostnew li din is-sitwazzjoni hija konsegwenza ta' ħafna fatturi fosthom in-nuqqas ta' dixxilpina mill-kaċċaturi. Il-fatt li baqgħet ma twaqfitx taqsima fih dan il-korp tal-Pulizija li tiffoka biss fuq il-kriminalità ambjentali u t-tibdil fil-liġijiet li jdajjef fil-ħarsien tan-natura f'pajjiżna, mod speċjali l-għasafar. Il-Gvern mhux qed irrażżan u jwaqqaf dawn l-inċidenti u qed jibqa' siket. Birdlife Malta tinsisti li l-Parlament Malti u d-deputati tiegħu għandhom iżommu f'moħħhom li f'pajjiżna hawn numru sostanzjali ta' ċittadini li jridu l-protezzjoni tal-għasafar. Il-membri parlamentari qegħdin jinjoraw lil dawn iċ-ċittadini u l-fatt li l-lobby tal-kaċċaturi huwa biss parti żgħira mis-soċjetà. Huma sostnew li l-Gvern għandu jikkommetti ruħu li jwaqqaf Wild Crime Unit, jindirizza l-liġijiet ambjentali u jindirizza l-problema tal-ibbalzmar. Fuq kollox wasal iż-żmien li jkollna gvern li ma jibżax minn min jikser il-liġi u li juri verament li mhux se jittolera aktar il-kaċċa legali.